Interruzzjonijiet, mistoqsijiet, tweġibiet, argumenti mqanqla u konklużjonijiet bla bażi karatterizzaw il-laqgħa tal-MEPA ta' nhar it-Tnejn. Deputati u attivisti nazzjonalisti attendew għal din il-laqgħa bilan li jipposponu d-deċiżjoni tal-MEPA dwar l-approvazzjoni għal bini tal-Power Station tal-gass u l-vapur li fuqu se jinħażen il-gass LNG. Spikkat l-attitudni tad-deputat nazzjonalista George Puluccino li għal diversi drabi interrompa l-andament tal-laqgħa. Il-medja ma jihdux Saħansitra ddefenda l-għażla tal-Interconnector bħala l-ewwel għażla biex pajjiżna jkollu gass LNG. B'din l-għażla tfisser li l-kontijiet tad-dawlu l-ilma ma jkunux jistgħu jorħsu minn dan ix-xahar. Meta l-Interconnector anke l-għada illi l-impjant ikun lest, l-Enemata tkun tista' tixtri bi prezz arħas. Id-deputat nazzjonalista u membru fil-bord tal-MEPA Rajin Kallus kien fost dawk li staqsa diversi mistoqsijiet bil-maġġoranza ta' tweġibiet ingħataw mill-esperti fil-jiem li għaddew. F'intervent li kellu Rajin Kallus qal li ċ-ċumnija l-ġdida f'Dellimara se tkun itwal minn 300 metru. Ġifieri, il-kbira bħalissa hija ta' 150 metru. Ġifieri b'mod komplessiv kieku kellna naraw il-total ta' dak li ħadd neħku dak li ser iddaħħal din issa se tiġi ta' 315 metru. Dan għax Rajin Kallus saqqat it-tul ta' ċmien iż-żgħar li se jitqiegħdu minflok dik preżenti.